Il-Bank of Valletta reġistra profitt ta' qabel it-taxxa ta' 146.2 miljun euro li jfisser żieda ta' 5.8% fuq is-sena preċedenti, għalkemm 75 miljun euro minnhom mhux se jitniżlu bħala profitti iżda nżammu bħala riserva mill-bank. Dan hekk kif dawn il-flus ġew irreġistrati bħala proviżjoni tal-litigazzjoni jew fi kliem iktar sempliċi riserva tal-bank għalli jista' jinqala. Fil-passat riċenti il-Bank of Valletta fost oħrajn spiċċa jaffaċċa l-imblukkar ta' 363 miljun euro minn Qorti Taljana dwar każ li għadu għaddej kawża ta' skema fraudolenti mmexxija mill-grupp Dejlumar. Issa dattant tat-tieni sena konsekuttiva l-Bank of Valletta ddeċieda li ma jqassamx dividends lix shareholders tiegħu għalkemm biex jikkumpensa se jkun qed iqassam sem għal kull 10 bħala bonus. Dan qed isir fl-isfond ta' każi li għaddejjin fil-qorti inkluż dak fl-Italja u li ġabu inċertezza kif ukoll biex il-bank jinvesti l-profitti tiegħu mill-ġdid fil-kumpanija. Id-dettalji ngħataw waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula ingħataw dettalji dwar ir-riżultati finanzjarji għall-2018 biċ-Chairman tal-Bank of Valletta Deo Scerri jiddikjara li l-ħlas tad-dividends se jerġa' jibda jsir la darba jkun prudenti. Fost il-fatturi ewlenin li waslu għaż-żieda fil-profitti kien hemm żieda b'mod partikolari fuq is-self għall proprjetà kif ukoll minn negozji kbar, żgħar u medji. Iż-żieda fis-self fuq il-proprjetà kienet ta' 6.3% waqt li kien hemm żieda ta' 4.5% fis-self personali. Il-Bank of Valletta ddikjara li l-miri tiegħu ma' aktar negozju ma' kumpaniji foqsma bħal fintech, żieda fl-effiċjenza u l-aċċessibilità, it-tisħiħ u tkomplija ta' programm biex jitnaqsu r-riski kif ukoll ħidma kontinwa kontra r-reati finanzjarji.